Mal-bidu ta' Ġunju l-Mediterran se jibqa' dominat bisħana minħabba l-antiċiklun Afrikan li mistennija jilħaq l-akbar qawwa tiegħu b'temperaturi għolin li mistennija jiksru rekord wara l-ieħor. L-aktar ġurnata sħuna mistennija tkun il-ħadd, bit-temperatura fi Sqallija pereżempju mistennija tmiss l-40 u f'xi żoni saħansitra titla' għal 42 grad Celsius. Fil-pajjiż ġar tagħna il-mewġa ta' sħana mistennija tolqot ukoll it-Tramuntana fejn qed ikun imbassar li f'ċerti ħinijiet l-arja tant tkun sħuna li bilkemm tkun tista' tuħu nifs. Madankollu f'dik iż-żona tal-pajjiż, is-sitwazzjoni mistennija tibda tiġi lura n-normal mill-ħadd wara nofsinhar. Minnaħa l-oħra, fil-kumplament tal-pajjiż, it-temp sħun u xott mistenni kompli jiddomina għalkemm mhux esklus li jkun hemm xi ftit ta' sħab kultant. Dan sakemm it-tlieta l-Italja kollha taf tintlaqat minn xi xita li iżda xorta tkun ikkaratterizzata mis-sħana tipika ta' dan iż-żmien. Sa dan it-tant f'Malta, it-temperatura mistennija taqbes it-33 grad Celsius u f'xi waqtiet tal-jum din se tinħass mal-35. Dan hekk kif issa resqin dejjem aktar lejn il-bidu tal-istaġun tas-sajf għalkemm bħal donnu l-isħana f'pajjiżna se tibda tirranka ferm u ferm qabel. Studju ppubblikat fl-aħħar jiem juri biċ-ċar kif fi kważi 60 sena mhux biss żdiedu t-temperaturi iżda anke naqset il-qawwa tar-riħ. Skont l-istatistika miġbura minn records tal-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, anke t-temperatura tal-baħar żdiedet bi kważi 2 gradi Celsius f'aktar minn 40 sena.